Merħba lilkom li qegħdin issegwuna fuq dan il-YouTube channel li huwa RescoliByCarlo ovvjament. Illum l-episodju tal-lum ħajkun bażikament bil-Malti, bl-Sintana u hemm raġuni għaliex dan il-video, dan l-episodju konna minnieh madwar sentejn ilu konna minnieh bl-Ingliż. Ħankunu qegħdin niddiskutu kif tuża l-Frenchic. Ħafna min-nies qegħdin isaqsuna kemm online u kemm meta jiġu jżuruna l-ħanut kif jużaw dan il-prodott. Mhuwiex diffiċli xejn, anzi hemm lok ta' kif tista' tuża b'modi differenti. Tista' tħaltu jew mal-finishing coat jew inkella mal-xema, mal-wax, u tista' tużaw ukoll anke mal-browning wax. Ġifieri inti jekk għandek ħatuża brown wax biex tagħti dik l-idea ta' aging fl-amara, tista' iżżid ftit powder minn dan il-Frenchic biex mbagħad ikollok dik in-naqra tleq. Dan huwa ovvjament huma kollha kosti aħna li ħankunu qegħdin nurukom illum huwa bażikament x'għandkom bżonn bħala prodotti u kif nużaw. Mela, għandna bżonn il-finishing coat, għandna bżonn il-Frenchic, f'dan il-każ ħankun qed nuża dan il-gold, kontenitur void, f'dan il-każ għandi bot tal-Frenchic li kien spiċċa naddaftu u ħanuża lilu biex inħallat. Ir-raġuni li mbagħad meta niġi biex ma nużax kollu li jifdal inkun nista' nagħlqu nissiġillaħ u nerġa' nużah darb'oħra. Għandna bżonn biex intellaw il-powder u nħawdu u b'niezel. Tlaqna. Fatkom kif rajtu ħallat ftit finishing coat ma' ftit Frenchic. U ġiet din il-konsistenza ftit maquda imma wkoll ftit maħlula. Issa, jekk tkunu tridu li tagħmlu wash, ġifieri bażikament ftit jidher, forsi tagħmlu dry brushing ukoll, iżidu iktar il-finishing coat biex jiġi iktar immerraq. Jekk tridu li jkun iktar solidu biex joħroġ il-kulur iktar dehbieni, allura iżidu iktar powder. F'dan każ il-konsistenza li qed nuża bħalissa hija tajba biżżejjed. Li ħankun qed nurikom issa għandi żewġ injamiet, żewġ kuluri differenti. Waħda hija il-wedding cake u l-oħra hija il-Greyhound. Bażikament dan huwa mill-laser range u dan huwa mill-Fresco, it-tnejn li huma mill-Frenchic Furniture Paint, u ħanurikom il-kulur kif ivarja skont il-kulur li jkollu taħt. Ġifieri hawnhekk fejn għandna l-abjad ħanagħtu ftit abjad, ftit gold u hawnhekk u ħanamlu l-istess ħaġa fuq
Greyhound. Xi ħaġa li tridu żommu f'moħħkom hija li skont il-bażi joħroġ il-kulur. Issa jekk intom għandkom biċ-ċamra li fiha aktar minn kulur wieħed li tistgħu tagħmlu ovvjament tagħtu it-tieni passata mbagħad tal-finishing coat biex mhux finishing coat imma bil-Frenchic bit-taħlita li kif għamilna biex hawnhekk kemm jista' jkun il-kulur ikun simili fuq iż-żewġ tonelatajiet ta' kuluri li għandna hawnhekk. Issa x'jiġri f'każ li intom tridu tagħmlu iktar bħala wash. Nżid ftit iktar finishing coat biex nagħmlu iktar immerra. Naqbad il-pinsell nbillu ftit, inneħħilu l-eċċess kollu li għandu u f'dal każ ħanurikom fuq hawnhekk. Biex taraw kif tidher id-differenza. Hawnhekk jiena ġas kemm tajt naqra wash, alright, għamiltu bi dry brushing, id-differenza bejn din u din hija biss li hawnhekk biex ħriġna dal-effett żidna iktar finishing coat. Allura ġi iktar immerra u f'dal każ hawnhekk ġi iktar solidu bħala kulur. Ikun hemm min jgħidilna wkoll jiena nħobb nuża subajja biex nagħti l-finishing coat. Biex nagħti l-Frenchic biex nagħmel il-coat. F'dal każ subajja mċappas u ħanurikom kif toħroġ id-daqqa s-seba. U dik hija id-dera meta tiġi tagħti f'ċertu rqaqat u f'ċertu kien tuża subajk flok tuża pinsell jew sponza. Issa hawnhekk għandi taħlita għax is-sabbieħ tal-Frenchic li inti tista' tħallat il-kuluri flimkien. Hemm 5 kuluri, hemm il-bronz, il-copper, il-gold, is-silver u l-aħdar u tista' tħallat il-powder flimkien biex joħroġlok kuluri u effetti differenti u tonalitajiet ta' gold. U f'dal każ, ġifieri id-deheb hawnhekk għandi taħlita ta' ftit żmien ilu, jekk tinnutaw hawn ħafna qisu likwidu silver ta' kalix ħallat il-gold mas-silver biex noħroġ antique gold. Allura meta tħawltu dan peress li kien ilu kien qatt imma issa reġa' ġie il-kulur li rridtu jien. U hawnhekk ħanurikom kif il-gold u s-silver ibidlu it-tonalità tal-gold. Ġi hawnhekk għandna il-gold ileq għal min ma jridux daqshekk ileq jista' iħallat ftit silver miegħu u hekk ħriġna il-gold, l-antique gold. B'daqqa ta' pinsell hemmhekk ġa ħriġna dik it-tonalità ġifieri bit-taħlita tad-deheb u l-fidda ħriġna dan it-ton. Mela, jekk għandkom xi mistoqsijiet li tixtiequ issaqsuna fuq dan il-video fuq il-videos kollha li għandna, tiddejqux issaqsuna. Dan huwa l-episodju tal-lum, bażikament qegħdin nurrukom kif tużaw il-Frenchic bil-lingwa Maltija. Jekk għandkom xi mistoqsijiet jew xi proposti jew xi suġġerimenti nitlobkom li tiktbuhom taħt dan il-video, tinsewx tagħmlu subscribe fuq iċ-channel tagħna, jekk qegħdin taraw dan il-video taħt għandek subscribe. Ġifieri jekk inti tixtieq li tibqa' tara dawn il-videos, apart il-videos il-ġodda għandna ħafna videos oħrajn, għandna madwar sentejn materjal x'tistgħu taraw huma kollha validi, hemm ħafna ispirazzjoni li tistgħu tieħdu intom ta' kif tisbaw l-amara u l-oġġetti tagħkom li għandkom għal qalbkom
u minna forsi tkunu ftit avventurużi u kreattivi wkoll nispera li qegħdin nilħqukom minn dak il-lat. Grazzi u niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla. Merħba għal dan l-episodju l-ġdid